L-anzjani għandhom ikollhom kwalità ta' ħajja tajba u li jgħixuha b'dinjità. Dan huwa l-messaġġ ewlieni li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg waqt żjara li jagħmel f'Hilltop Gardens u s-Simblija fin-Naxxar, djar tal-anzjani li jimxu bil-filosofija li jinċentivaw lir-residenti kollha biex jibqgħu attivi u biex jissoċjalizzaw. Fil-bidu ta' din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ġie milquh mit-tmexxija ta' dawn ir-residenzi kif ukoll min uħud mill-anzjani li huma residenti hemmhekk. Alex Borg żar diversi faċilitajiet fosthom il-kappella u l-kamra fejn jinġabru għall-ikel kif ukoll jissoċjalizzaw mal-kumplament tar-residenti. Dan apparti li intaqa' ma' numru ta' anzjani, buħut minnhom anke rrakkuntawlu stejjer mill-passat tagħhom. Kummenti ma' Net News Alex Borg saħaq fuq l-importanza li l-anzjani jkollhom kwalità ta' ħajja tajba u li jgħixuha b'dinjità għaliex l-anzjani jixirqilhom l-aħjar kura. Huwa post meravigliuż għaliex ovvjament l-ammont ta' dedikazzjoni li tara mill-ħaddiema u l-ammont ta' kjer li hawn f'dan il-post huwa xi ħaġa impressjonanti u naħseb illi rridu dejjem nżommu f'moħħna dan it-tip ta' kunċett sabiex lill-anzjani tagħna nagħtuhom anke id-dinjità, nagħtuhom il-ftit ħajja li jkun baqalhom qudiemhom kwalità ta' ħajja tajba li jkunu jistgħu jgħixu b'dinjità u jgħixu ħajja li jkun verament jistħoqilhom. It-tmexxija ta' din id-dar tal-anzjani spjegat li r-residenti għandhom numru ta' faċilitajiet li jistgħu jagħmlu użu minnhom fosthom spa, gym, kif ukoll pixxina kemm fuq barra kif ukoll ġewwa. Dan apparti il-fatt li din id-dar tal-anzjani toffri kemm independent living kif ukoll dependent living sabiex l-anzjani jgħixu kif ikunu komdi huma. Tkellimna mad-direttur ta' AX Hotels u AX Care Claire Xwiereb li saħqet fuq l-importanza li l-anzjani iżommu attivi u li jkunu kuntenti bil-ħajja li qegħdin jgħixu. L-għan tagħna huwa li nżommu residenti tagħna attivi, dak huwa l-kunċett kollu milli toqgħod id-dar u tewden. Hawnhekk għandek nies li huma bl-istess sitwazzjoni bħalek li tu pjaċir tiltaqa' kuljum, ikollok ħafna attivitajiet u nenfasizzaw li daw l-attivitajiet isiru mhux tal-li kuljum, tal-li ħafna drabi kuljum biex iżommok iktar attiv, ferħan, soċjevoli, kuntent. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Spola Mifsud Bonnici u Ian Vassallo.